Xjenzati u riċerkaturi Maltin se jkunu qegħdin jingħataw l-opportunità biex jagħtu l-kontribuzzjoni tagħhom fil-qasam tar-riċerka tat-trattament kontra l-kanċer. Dan permezz ta' ftehim bejn Università ta' Malta u riċerkaturi Pollakki. Il-Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni Owen Bonnici flimkien mal-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana taw aktar dettalji dwar din il-kollaborazzjoni u qalu kif din is-sħubija se taqsam tarif ġdid li se jwassal għal mezzi ġodda ta' terapija kontra l-kanċer sabiex din issir aktar preċiża u effettiva. Il-Ministru Bonnici faħħar dan il-ftehim għal potenzjal tiegħu fil-ġlida kontra l-kanċer u għażid jgħid li dan il-ftehim se jtejjeb ukoll ir-reputazzjoni ta' Malta fil-qasam tar-riċerka hekk kif se jkompli jitfadaw l-pożittiv fuq it-talent tar-riċerkaturi Maltin. U l-fatt li qed naraw riċerkaturi Maltin jingħaqdu ma' riċerkaturi Pollakki sabiex jiftehmu flimkien, iġibu fondi u jaħdmu kontra il-kanċer permezz ta' sistemi ġodda hija xi ħaġa kruċjali li tkompli tmexxina l quddiem fil-ħidma li qed nagħmlu sabiex insaħħu r-riċerka u x-xjenza f'pajjiżna. Min-naħa tagħha, il-Ministru Caruana spjegat kif dan il-ftehim jolqot fil-laħam il-ħaj, hekk kif sfortunatament din il-marda tolqot bosta familji. Stqarret kif huwa importanti li nrawmu it-tfal tagħna fl-oqsma tax-xjenza u l-matematika hekk kif it-tfal u żgħażagħ Maltin u Għawċin diġà qegħdin ntejbu il-ħiliet f'dawn l-oqsma. Il-ftehim li laħqet l-Università ta' Malta mal-International Center for Cancer Vaccine Science ifisser illi il-riċerkaturi tagħna se jkunu jistgħu jiksbu esperjenza kemm ta' riċerka, però wkoll ta' għarfien dwar l-innovazzjoni u r-riċerka li qed issir f'dan il-qasam tant importanti.